Is-Sibt filgħaxija tfakkar l-40 anniversarju ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi. ċerimonja li fakret l-istorja ta' Dar il-Mediterran li grazzi għal viżjoni tal-eks Prim Ministru Don Mintoff 40 sena ilu rrestawra din il-binja storika li fis-seklu 16 kienet isservi bħala sptar tal-Ordni ta' San Ġwan. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sejjaħ lil Dar il-Mediterran bħala post mimli emozzjonijiet, mibni bilan li jilqa' lil kulħadd. Fakkar li f'Dar il-Mediterran iltaqgħu l-mexxejja tal-pajjiżi li kienu parti mill-Imperu Ingliż għal darba darbtejn. Iltaqgħu l-mexxejja tal-Ewropa kollha mal-mexxejja tal-Afrika kollha. Dar il-Mediterran hija waħda mill-ftit binjiet barra Brussell fejn qatt iltaqa' l-Kunsill Ewropew. Dar il-Mediterran mhux post storiku fejn isiru l-attivitajiet, dan huwa post storiku fejn issir l-istorja, qal il-Prim Ministru Joseph Muscat. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi tkellem dwar l-investiment ta' 10 miljun euro li qed isir f'Dar il-Mediterran sabiex titgawda aktar mill-pubbliku. Huwa ħabbar avveniment li ġej pajjiżna din is-sena u fis-sentej li ġejjin. Fl-aħħar ta' din is-sena għal 6 ġimgħat sħaħ, kumpanija Kanadiża ta' divertiment li għall-ikbar produzzjoni teatrali fid-dinja stoffri spettaklu minn Dar il-Mediterran. U għalhekk li llum qiegħed ukoll f'pożizzjoni li nħabber avveniment importanti li se jseħħ f'dan it-teatru li fejn din is-sena se nattiraw l-ikbar theatrical company tad-dinja, ġifieri is-Cirque du Soleil, li din is-sena se jipperformja f'dan it-teatru u se jibqa' jagħmel ix-shows għal 6 ġimgħat fis-sena għat 3 snin li ġejjin. Din hija l-viżjoni li għandu l-Prim Ministru għall pajjiż biex noħolqu Malta ċentru ta' avvenimenti mondjali. Is-serata komplit b'kunċert memorabbli fejn filmati mill-passat imżewqa mal-mużika u sfin kienet irrakkuntata l-istorja ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Fuq l-ikbar palk f'Malta l-Orkestra ta' Dar il-Mediterran taħt it-tmexxija tas-Sur Mast Bruno Santori flimkien mal-aqwa talent lokali u internazzjonali offrew spettaklu mill-isbaħ lil dawk preżenti. L-ispettaklu nfetaħ minn Mary Spiteri li kantat tema 79 minn Rock Opera Ġensna. L-ispettaklu kien maqsum fuq 4 partijiet u kull parti rrappreżentat deċenju differenti. Spettaklu nostalġiku hekk kif kantanti Maltin li rebħu l-Eurovision minn fuq il-Park ta' Dar il-Mediterran offrew spettaklu lil dawk preżenti. Bħal Kjara li fl-1998 irrappreżentat lil Malta bid-diska The One That I Love. Il-kantanta Ira Losko li fl-2002 bid-diska Seventh Wonder rebħet għall-ewwel darba l-Eurovision. U fl-2015, Destiny Ċikuniere minn fuq il-palk ta' Dar il-Mediterran rebħet il-Junior Eurovision bil-kanzunetta Not My Soul. F'dawn l-aħħar 40 sena, Dar il-Mediterran kienet vetrina ta' attivitajiet, laqgħet bosta avvenimenti kemm lokali kif ukoll internazzjonali. U min jaf x'hemm lest tal-futur. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.